Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova attenkej. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U tiegħu nippreparaw rwieħna għal dan il-mument ta' talb fil-ġurnata. Illum xtaqt li noffri dil-qudiesa għal familjari kollha li qegħdin jassistu, qegħdin jieħdu ħsieb il xi ħadd mill-tal-familja tagħhom għażiż fl-aħħar ġranet tal-ħajja tiegħu jew tal-ħajja tagħha. Tajjeb li nitolbu wkoll anki għan-nurses u dawk li jkunu qegħdin jassistu medikament ma' dawn in-nies fl-aħħar ġranet ta' ħajjithom biex il-mulej jieħu ħsieb lilhom u l-familjari kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-Għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. Wara li Natan kelmu, David mar quddiem il-mulej u qal: Min jien, Sidi mulej, u min hi l-familja tiegħi biex wassaltni hawn? Imma dan kien għadu ftit f'għajnejk, Sidi mulej, u issa tkellimt ukoll mill-familja tal-qaddej tiegħek għal żmien li għadu l-bogħod. U dan turih lill-bniedem, Sidi mulej. Int waqqaft il-poplu tiegħek Iżrael bħal poplu tiegħek għal dejjem. Int mulej sirt Alla tagħhom. U issa, mulej Alla, il-kelma li int għedt dwar il-qaddej tiegħek u l-familja tiegħu żomma għal dejjem u għamel kif għedt. B'hekk ismek ikun imfaħħar għal dejjem b'dan il-kliem. Il-mulej tal-eżerċti u Alla fuq Iżrael. U l-familja tal-qaddej tiegħek David tibqa' sħiħa quddiemek. Għaliex int, mulej tal-eżerċti, Alla ta' Iżrael, għaraft lil qaddej tiegħek u għedlu: Jiena nibnilek dar. Għalhekk il-qaddej tiegħek għamel il-qalb li jagħmillek din it-talba. U issa, Sidi mulej, int Alla il-kelma tiegħek isewwa u int wed dan il-ġid lil qaddej tiegħek. U birek il-familja tal-qaddej tiegħek ħalli tibqa' sħiħa quddiemek għal dejjem. Għax int, Sidi mulej, tkellimt u l-familja tal-qaddej tiegħek tkun imbierka għal dejjem minħabba fil-barka tiegħek. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla.
Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David flimkien. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Ftakar mulej f'David u fl-hemm tiegħu kollu. Ftakar kif hu ħalef lill-mulej u jgħid lil Alla il-qawwi ta' Ġakobb flimkien. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Ma nidħolx taħt is-saqaf ta' dari, ma nitlax fuq il-friex ta' sotti, ma nagħlaqx għajnejja u norqod, u anqas nagħlaq xfar għajnejja bin-nas, sa ma nsib post għall-mulej, amara għal Alla, il-qawwi ta' Ġakobb flimkien. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Il-mulej ħalef weda lil David u żgur li ma jerġax lura minnha. Wieħed min-nisel tiegħek jiena nqiegħed fuq it-tron tiegħek flimkien. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Jekk uliedek iħarsu l-patt tiegħi u l-preċetti li jien nagħtihom u liedhom ukoll għal dejjem joqogħdu fuq it-tron tiegħek flimkien. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Għax il-mulej għażel il-Sion u xtaqa tkun id-dar tiegħu. Hawn insib il-mistrieħ tiegħi għal dejjem, fiha rrid noqgħod għax ħabbejta flimkien. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David. Fanal għal riġlejja il-kelma tiegħek u dawl fil-mogħdija tiegħi. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla jaqgħu il-mużbieħ iġibuh biex iqegħduh taħt is-sieħ jew taħt is-sodda, mhux fuq l-imnara jqegħduh, għax ma hemm xejn moħbi jekk mhux biex jingħaraf u xejn ma hu mistur jekk mhux biex jinġieb għad-dawl. Jekk hawn min għandu widnejn biex jisma', ħajjisma'. U qalilhom oqgħodu attenti x'tisimgħu. Bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom u jingħatalkom iżjed ukoll. Għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna jitkellem fuq il-mużbieħ li jitpoġġa fuq l-imnara. Id-dawl illi inti biex tieħu il-benefiċċju tiegħu trid ma tattieħx. Anzi, id-dawl irid ikun mikxuf. Inutli jkollok bozza, inutli jkollok lampa u din tattija. Għax tkun qed titlef ħafna mid-dawl illi tkun qed tagħtik. U l-istess allura dan japplika għar-riflessjoni tagħna llum. Illi aħna dak li huwa tajjeb, dak li huwa dawl, irridu nkunu kapaċi narfuh u nikxfuh. Jiġifieri insemmu t-tajjeb ta' xulxin. Nitkellmu pożittiv fuq xulxin. Nitkellmu fuq il-kelma ta' Alla li tagħti dan il-messaġġ tajjeb u ta' ġid għal kulħadd. Dan hu li jfisser li l-mużbieħ titpoġġih mikxuf fuq l-imnara biex jagħti d-dawl, biex inkunu qed nagħtu xhieda ta' dak li aħna tajjeb li qegħdin ngħixu. Mhux biss il-lampa, il-mużbieħ ma tridx tattieħ, imma trid anki turih, imma trid tpoġġih anki fil-għoli, fin-nofs. Iktar ma jkollok id-dawl fil-għoli fil-kamra u fin-nofs, iktar se jdawwallek il-kamra. Xi tfisser li tpoġġih fil-għoli u tpoġġih fin-nofs għalina għar-riflessjoni tagħna? Ifisser li tajjeb li hemm fil-komunitajiet tagħna, fil-familji tagħna, fil-gruppi tagħna,
irridu nkunu qegħdin napprezzawh. Irridu nkunu qed impoġġuh fin-nofs biex igawdi minni kulħadd. Bħal meta dik il-lampa poġġejta fil-għoli u fin-nofs biex iddawwallek il-kamra, hekk ukoll it-tajjeb, it-talenti, il-ġid li hemm fil-membri tal-komunità irridu npoġġuhom fin-nofs biex igawdi minnhom kulħadd. U l-istess tkompli magħha mhux biss irridu nikxfu id-dawl nuru t-tajjeb u npoġġuh fuq nofs biex igawdu kemm jista' jkun minnu kulħadd, imma anki nuruh, niftaħru bih jiġifieri, insemmu iktar il-pożittiv mill-negattiv fuq xulxin. U dan huwa hekk il-Vanġelu li smajna llum li Ġesu qiegħed jistieden il-folla biex tagħmel dan, biex it-tajjeb inkunu qegħdin inġibuh għad-dawl. Jekk hawn min għandu widnejn biex jisma', ħajjisma'. Jiġifieri jekk aħna qegħdin nifhmu dan il-messaġġ, ejja ngħixuh, ejja npoġġuh fil-prattika, fil-ħajja tagħna. Imbagħad it-tieni messaġġ li joħroġ anki mill-Vanġelu tal-lum huwa il-messaġġ oqgħodu attenti x'tisimgħu. Ħafna kliem, ħafna ħbarijiet, ħafna ġrajiet, ħafna kliem anke fost in-nies illi rridu nkunu attenti. Għax jista' jkun hemm għajdut, jista' jkun hemm affarijiet li mhumiex verità, jista' jkun hemm affarijiet li jagħmlu l-ħsara flok il-ġid fuq xulxin, u rridu nkunu attenti x'qegħdin nisimgħu. Irridu nkunu bilanċjati wkoll fuq dak li nisimgħu qabel niġġudikaw lil persuni, lil dak li jkun. Irridu nivverifikaw dak li qegħdin nisimgħu qabel nagħmluh tagħna u nirrepetuh man-nies xi kultant bla bżonn u bla doċċ ukoll, għax inkunu qegħdin nagħmlu ħafna ħsara. U allura Ġesu hawnhekk qed jgħid lin-nies u qed jgħid lilna oqgħodu attenti x'tisimgħu. Għax bl-istess kejl li tkejlu intom jitkejjel lilkom. Mela jekk inti bniedem li titkellem pożittiv fuq it-tajjeb ta' ħaddieħor, ħajkun hemm min jitkellem fuq il-pożittiv u t-tajjeb tiegħek ukoll. Jekk inti bniedem allura li qed tgħin il-ħaddieħor, ħajkun hemm ukoll min jgħin lilek meta inti tkun fil-bżonn. Imma jekk inti qalbek jibsa u inti ma taħfirx u inti ma tagħtix ċans ieħor u tiġġudika malajr lil dak li jkun, attent għaliex bl-istess kejl, bl-istess riga li tkejjel int lil proxmu tiegħek, il-mulej se jkejjel miegħek. Anki fil-talba tal-missierna stess ngħidu aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Hemm dan is-sens ta' kejl ta' bilanċ. Ġesu qed jgħidilna dak li inti ħaddieħor tixtieq li jagħmel miegħek ħamlu int ukoll mal-oħrajn. U allura tajjeb illi aħna fil-ħajja tagħna nkunu qegħdin verament ngħixu dan il-Vanġelu billi nkunu attenti x'qed nisimgħu, nkunu attenti x'qed inżommu minn dik l-informazzjoni u kemm hija verità, u allura x'qegħdin niftakru fuq xulxin. X'qed tiftakar inti fil-memorja tiegħek fuq l-eżies tal-familja? X'qed tiftakar inti fil-memorja tiegħek fuq in-nies li inti taf, ġirien, kollegi fuq il-post tax-xogħol? Qed tiftakar in-negattiv meta weġġawk jew qed tiftakar il-pożittiv meta għenuk? Ejjew inkunu verament in-nies illi qed insibu t-tajjeb f'xulxin dan id-dawl ngħixuh u nkomplu nkattruh bejnietna fil-ħajja ta' kuljum. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Sejjew flimkien inresqu it-talbiet tagħna, jitolbu għall-Knisja biex tħabbar lid-dinja l-Evanġelju u tagħti xhieda tal-imħabba tal-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-popli sabiex imexxu lill-bnedmin fit-triq tas-sewwa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li qegħdin ibatu biex isibu fostna min jgħinhom u min ifarraġhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina miġburin fismek biex nikbru fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox ħen għal poplu tiegħek u għatih dak li qiegħed jitolbok bi Kristu Sidna. Amen. Tolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' bislim mulej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda tqaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll Nerfgħu qlubna l fuq. nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu, b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddu lek ħajra li xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha
daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni kollha li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-nina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw l-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħarisx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li natuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll.
Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna li kisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu waħfrilna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda risna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina l-inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħarisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birk inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħelisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mitnbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif issemek da fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u orina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħrisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Litanija tal-Madonna, mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu ħniena, Kristu ħniena. mulej ħniena, Mulej ħniena. Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna, Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla, Ħen għalina. Ibn Alla li fdejt id-dinja, Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla, Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina.
Imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Malla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tar-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, issimana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħen għalina, Itlob għalina qaddisa Omm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla f'qiegħ tal-infern li xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Om qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martiri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazju Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin u protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.